I had a dream the other night. Inselmilkom ħbieb messaġġ qasir min-naħa tiegħi, naturalment għaddejjin minn żmien verament diffiċli, imma m'għandi l-ebda dubju li jekk kull wieħed waħda minna nkunu responsabbli u insegwu ta' kuljum id-direttivi li ħirġin mid-Dipartiment tas-Saħħa flimkien għandna naslu għandna nelbu din id-diffikultà li bħalissa għaddejjin minna. Nieħdu ħsieb xulxin biex niqpaw b'saħħitna, nieħdu ħsieb l-eżistana fuq kollox nieħdu ħsieb pajjiżna. Jiena qiegħda d-dar nittama li intkom tagħmlu bħali. Nittama wkoll illi ma ndimux ma nintaqgħu.